Ma sar l-ebda kuntatt magħna, sirna nafu għax rajna fuq Facebook, ma konniex infurmati, ma rċevejna xejn. Dawn kienu il-kummenti ta' ħafna li din il-ġimgħa sebbħu mingħajr notifika li l-oqbra tal-gvern fejn kienu mitfuna qarabathom infetħu mingħajr ma nfurmaw lil familjari b'dak li kien se jiġri. Persuni li tkellmu magħna għalulna li l-fdalijiet tal-qaraba tagħhom issa tħaltu u mhumiex traċċabbli. Dan ifisser li kien hemm uħud li kienu diġà kważi xtraw il-qabar iżda issa se jkollhom qabar mingħajr il-fdalijiet tal-maħbubin tagħhom. In-nies li tkellmu ma' Net News għalulna li minn tal-anqas 300 kadavru issa tħaltu u mhumiex traċċabbli. Oħrajn li tkellmu magħna għalluna li jħossuhom iddispjaċuti ferm b'dak kollu li ġara għaliex dawn l-affarijiet ġraw mingħajr ma rċevew l-ebda notifika u ma stqarrew magħna li dawn l-affarijiet għanqlu numru ta' sentimenti u emozzjonijiet għax wara kollox hemm involut persuna li huma kienu u għadhom iħobbu. L-istess persuni għalunna li din il-kwistjoni ta' tindif is-soltu ma ssirx b'dan il-mod iżda qabel jaqilgħu l-oqbra il-familjari li ta' kull sena jkunu ħalsu biex jagħmlu użu mill-qabar ikunu infurmati meta se tkun se ssir biċċa xogħol bħal din. Sallum il-ġurnata iżda l-istess qraba għadhom ma rċevew l-ebda ittra jew notifika li l-qabar fejn kien hemm mitfuna l-maħbuba tagħhom kienu se jinqalgħu.